Iktar ma jaddi żmien aktar qed nindunaw kemm il-proġett ewlieni tal-Partit Laburista, il-Power Station tal-Gas Delemara, naqas milli ħares l-interess pubbliku. Il-Power Station u kif dan il-proġett kien mifni b'kontroversji sa mill-bidu tiegħu fl-2015 kien is-suġġett ewlieni tal-editorjal tal-Ġurnal Times of Malta. L-editorjal jispjega li l-politiċi ħadu deċiżjonijiet li kellhom jittieħdu minn esperti fil-qasam u għalkemm uffiċjalment Joseph Muscat u Konrad Mizzi m'għadhomx fuq quddiem tax-xena politika xorta waħda għandhom iwieġbu għall-fatt li naqsu serjament milli jħarsu l-interessi tal-konsumatur, il-poplu Malti. Meta l-Elektrogas iffirmaw ftehim sabiex jixtru l-gass mingħand kumpanija tal-gvern tal-Azerbajġan Sokar, huma qablu li jixtru l-gas bi prezz fiss ta' $11.50 għal kull unit sal-2022. Il-prezz fi swieq internazzjonali ilu jinżel l-isfel dawn l-aħħar 5 snin u bħalissa qed jinxtara bi prezz medju ta' $1.81 kull unit, madwar 7 darbiet inqas mill-prezz li bih intrabtet il-kumpanija għal dawn is-snin kollha. Anki l-ftehim ta' hedging għal 5 snin sħaħ ħalla l-konsumaturi Maltin esposti għal ħafna riski fis-swieq tal-komoditajiet. U l-fatt li s-sokar inħatru bħala aġent biex jinxtara l-gass mill-kumpanija Shell kien element ieħor ta' dan il-kuntratt li jagħmel tant ħsara lill-interess pubbliku. L-editorjal ikompli li jgħid xi jgħid il-gvern ir-realtà tibqa' li f'dawn l-aħħar 5 snin il-konsumatur Malti kellu jħallas ħafna aktar għall-enerġija minħabba dan il-ftehim difettuż sa mill-bidu tiegħu. Barra minn hekk, dak li nkixef mill-Panama Papers iqajjem tħassib serju li l-proġett tal-Power Station ma kienx sempliċement każ ta' inkompetenza politika. U proġetti oħrajn bħal privatizzazzjoni tal-isptarijiet pubbliċi u tkabbir tal-faċilitajiet f'San Vincenz jikxfu miżmanagement politiku u qar li sar l-ordni tal-ġurnata taħt il-gvern ta' Joseph Muscat. Muscat issa għandu xi forma ta' rabta mal-gvern tal-Azerbajġan u Mizzi baqa' fir-Renju Unit għal raġunijiet suppost mediċi. L-editorjal item li l-gvern irid jimxi li lin mill-kliem sbieħ u proposti dwar is-saltna ta' dritt u jgħaddi għal fatti għaliex in-nuqqas ta' kontabilità għadha l-ordni tal-ġurnata. Il-gvern għandu jieħu azzjoni reali biex issir ġustizzja f'dan il-każ ta' ħela ta' qassi pubbliċi fejn it-taxpayer Malti qed ikollu jħallas ħafna aktar mill-prezz tas-suq għall-enerġija li għandu bżonn.